Nisselbikom. Din id-darba kommentarju qed nagħmlu mill-bini tal-Fond Monetarju Internazzjonali f'Washington fejn jiena delegazzjoni li tikkonsisti mill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-Professur Josef Bonnici u l-Deputy Governor Sir Alfred DeMarco, qed hawnhekk għall-viżita annwali tar-rebbiegħa. Il-Fond Monetarju Internazzjonali kif ukoll mal-Bank Dinji jagħmel żewġ laqgħat fis-sena, waħda minnhom fir-rebbiegħa u l-oħra fil-ħarifa. It-tnejn iġibu mid-dinja kollha il-Ministri tal-Finanzi u wkoll il-Gvernaturi tal-Banek Ċentrali tagħhom delegazzjoni wkoll ta' uffiċjali relatati mal-Ministeri jew il-Banek Ċentrali rispettivament. L-iskop huwa li jiltaqgħu flimkien, jiddiskutu il-qagħda ekonomika u finanzjarja globali. U bekk inti tkun tista' teħu stampa ikbar minn dik ta' pajjiżek biss jew tar-reġjun. Imma tara stompa globali li tgħinek tieħu deċiżjonijiet dan l-isfond. Tikkompara l-andament tiegħek dak li huwa finanzjament, inflazzjoni, tkabbir ekonomiku, tkabbir tax-xogħol, prospetti għall-futur u allura tgħinek meta tmur lura f'pajjiżek tieħu deċiżjoni taħjar. Dak huwa l-ewwel skop. Però t-tieni skop li huwa ikbar huwa li meta jiltaqgħu dawn il-membri kollha flimkien ikun hemm ukoll il-preżenza ta' ħafna mill-uffiċjali tal-Fond Monetarju Internazzjonali u tal-World Bank u tal-Rating Agencies li tippermetti li tiltaqgħu jsiru meetings biex ngħidu hekk on the side barra dawn il-meetings formali illi inti tkun tista' tispjegalhom x'inhu għaddej minn pajjiżek. U f'dan il-kuntest jiena din il-ġimgħa ltqajna mal-missjoni tal-Fond Monetarju Internazzjonali li sa tiġi f'Malta iktar tard din is-sena biex tagħmel ġudizzju tagħha li huwa ġudizzju importanti u sever u allura inti tintroduċi ruħek u wkoll jintroduċi il-kap ġdid ta' din missjoni għaliex kull sena din missjoni tinbidel il-format tagħha, in-nies membri tagħha. Wallu tkun tista' tabdejthom għalkemm huma jkollhom id-dokumentazzjoni kollha, però inti tgħin iżommhom informati dak li qed jiġri f'pajjiżna fil-mument fejn kellek is-suċċessi, fejn ma kellekx u wkoll x'inhu d-diffikultajiet għall-futur. L-istess ngħidu għal rating agencies li jagħtu wkoll jagħmlu eżami ta' pajjiżna minn żmien għal żmien. Għandna l-Standard & Poor's, Moody's, Fitch Ipca. U dawn it-tlieta wkoll meta jiġu dawn il-Ministri jaraw il-reġuni jkun taħtom u jkunu jixtru jiltaqgħu ħajsimgħu l-aħħar aħbarijiet minn fhom il-Ministru u l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali stess x'inhuma dawn l-aħbarijiet biex ngħidu hekk u kif ukoll isaqsu mistoqsijiet li jkunu huma stess ma jkunx jistgħu jifhmu anke mid-dokumentazzjoni. Wara tippermetti li żommhom dejjem informati u din hija xi ħaġa importantissima. Għaliex f'din l-għalqa huwa importanti li tkun trasparenti li inti turi għaliex dawn huma qed jagħtu pariri lill-investituri. L-investituri barranin li jkunu jridu jħarsu lej pajjiżek ma jistgħux jaċċettaw nuqqas ta' trasparenza jew segretezza dik li hija xi jkun għaddej mill-lat ekonomiku. Dawn sa jinvestu pajjiżhom, skużawni, jinvestu flusom. U allura meta investu flusom ma jridx ikun hemm riski marbutin magħhom, irridu jkunu jafu kollox. U allura huwa importanti li inti f'darhom biex ngħidu ġej tiġi hemmhekk l-Amerika fejn huma l-headquarters tagħhom biex iżommhom informati. Jiena perswas illi b'dawn il-laqat li qegħdin isiru minn żmien għal żmien l-impressjoni ta' pajjiżna qiegħda kull ma tmur titjib. Mhux biss inħabba riżultati sbieħ li konna qegħdin ngħidulhom imma wkoll għalfatt illi fuq kollox irid ikun hemm dik ngħidulha it-trasparenza li inti ikun hemm imbagħad il-fiduċja u allura fuqha tibni wkoll il-kredibilità tal-pajjiż. Nieqaf hawnhekk u nsemmilkom.